Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. L-Aġenzija Project Green komplit bl-impenji tagħha biex tara li tkompli tħaddar l-ispazji miftuħa f'pajjiżna, dan anke frott kollaborazzjonijiet ma' qdiet volontarji u non-governattivi, frott konsultazzjonijiet u diskussjonijiet kontinwi. Dan wassal sabiex laqda Madonna tal-Grazzja Banda San Mikil f'Ħażabbar tagħmel il-kontribut ambjentali tagħha bit-tħawil ta' 140 siġra b'ismijiet personalizzati fil-Park San Clement f'Ħażabbar biex jiġi mfakkar il-140 sena anniversarju tagħha. Wan jużar l-attività li saret f'dan il-park fejn bosta volontira kontribwixxew billi ħawlu dawn is-siġar ġodda sabiex jitgawdew mill-pubbliku. Hemmhekk iltqajna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Project Green, Steve Ellul, li esprima sodisfazzjon tiegħu għal din l-inizjattiva li qed tkompli timmarka l-impenn tal-qdiet volontarji f'pajjiżna li jkomplu jħaddru l-ambjent ta' madwarna. Mhux bistajna 2300 metru kwadru ta' spazju ġdid miftuħ għal din il-komunità, imma l-istess komunità ta' Ħażabbar waħda mill-laqdiet investit 140 siġra, ġifieri letteralment ħawlet 140 siġra b'donazzjonijiet tal-istess komunità f'dan l-istess ġnien. Steve Ellul afferma ħsieb aħħari wara inizjattivi ta' dan it-tip. Il-ħsieb warajja hi li l-komunitajiet tal-Irħula u l-bliet tagħna ikunu investiti fl-ambjent tagħna u naħseb li huwa blueprint għal ħafna proġetti oħrajn li Project Green ser tkun qed tagħmel fix-xhur u l-ġimgħat li ġejjin. Intant kellimna wkoll ma' Joseph Tabone li huwa wkoll soċju fih dan laqda Madonna tal-Grazzja Banda San Mikil f'Ħażabbar u sostna l-importanza tal-kontribut mill-pubbliku favur it-tħaddir ta' pajjiżna. Nibżaw għalli nagħmlu l-ewwel ħaġa għax l-ambjent li sbaħ ħaġa u dan hu speċjalment is-siġar għandna nibżaw għalihom f'kull settur tal-ħajja minn meta jkunu żgħar sakemm jikbru.